Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżis illum qegħdin noffru di l-Quddisa għar-Ruħ George Muscat. U fil-Vanġelu se niltaqgħu ma' Ġesu li jfejjaq. Ejja inkompli nitolbu l-mulej jfejjaq lilna lil kull wieħed waħda minna mill-mart tagħna, mill-amat tagħna u mhux lilna biss imma wkoll lill-familji tagħna, lill-Knisja u lis-soċjetà. U biex nitħejju tajjeb għal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Inti slim tagħna, mulej ħnina. Inti l-ħaruf tal-għid tagħna, Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għal mulej is-seta tiegħek u bil-qawwa kbira tina l-għajnuna biex il-laqgħa tagħna miegħek infixkla fid-dnubietna titħaffef bil-grazzja u l-maħfra tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Ara mill-ktieb tal-Profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej Alla, ftit ieħor jerġa' jsir bħal ġnien il-Lebanu u l-ġnien jitqies bħal mażġar u dakinhar it-torox jisimgħu kliem il-ktieb u meħlusin mis-swiet u dlam għajnejn l-omja jaraw u l-imsejknin jifirħu fil-mulej u l-fqajrin fost il-bnedmin jaqbżu bil-ferħ bil-qaddis ta' Iżrael għax it-tirran qab u l-insolenti intemm u tqaċtu dawk kollha li jfittxu id-newwa li jwaqqgħu l-ħtija fuq ħaddieħor u jonżbu n-nassa lill-imħallef fil-bieb u jwarbu l-ġus tal-kull xejn. Għalhekk dan jgħid il-mulej u li feda lill-Abraham lid-dar ta' Ġakob. Ma jistħix aktar Ġakob u wiċċu aktar ma jisfarx għax meta jara lill-uliedu l-opra ta' jdejja f'nofsu jaqazzu ismi, jaqazzu l-qaddis ta' Ġakob u jibżgħu minn Alla ta' Iżrael. U dawk li jiżbaljaw f'ruħhom jiksbu id-den u dawk li jgemmgmu jiksbu it-tagħlim. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi minn min għandi nibża. Il-mulej hu l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħu. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li għad nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħu qawwi qalbek, it-tama fil-mulej. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Alleluja, alleluja. Il-mulej ġej uħorġu l-qaħ u id-dawl tad-dinja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu kien sejjer minn hemm, marru wrajh żewġ omja jgħidu u jgħidu bin David, ħen għalina. Meta mbagħad daħal id-dar, l-omja resqu lejh u Ġesu għalilhom: Temmnu intom li jien nista' nagħmlu dan? Qallu iva mulej. Imbagħad messilhom għajnejhom u qal: Mela ħajsirilkom skont il-fidi tagħkom u għajnejhom infetħulhom. Ġesu iddibhom bi sħiħu qalilhom:
qisu li ħadd ma jsir jaf b'dan, iżda dawk ħarġu u bdew ixerdu l-fama tiegħu mal-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Hekk fil-Vanġelu tal-lum niltaqgħu mal-istorja ta' dawn iż-żewġ omja li marru għand Ġesu ifittxu soluzzjoni għall problema tagħhom, in-nuqqas ta' dawl. Issa il-problema tagħna tista' tkun differenti. Jista' jkollna nuqqas ta' tama, jista' jkollna nuqqas ta' soluzzjoni għad-diffikultajiet li nkunu fihom. Jista' jkun ikollna għamat li ma nindunawx bir-rieda tal-Alla fil-ħajja tagħna, li ma nindunawx bil-bżonnijiet tal-oħrajn. Jista' jkollna għamat ieħor li niffissaw fuq ħaġa waħda u ninsew l-affarijiet oħra, l-affarijiet l-aktar importanti għall-ħajja. Is-sabiħ ta' dawn il-omja kien li aċċettaw li kellhom problema u kienu qegħdin ifittxu soluzzjoni. U Ġesu meta marru ħdejh għamlilhom mistoqsija. Għandkom il-fidi, temnu intom li jien nista' nagħmel dan? Hawnhekk Ġesu qed jieħu lil dawn l-omja fuq livell differenti. Qed jistedinhom biex jemmnu fih, jemmnu fil-qawwa tiegħu, biex jemmnu li hu li ben Alla, biex jemmnu li l-messaġġ tiegħu huwa veru. U kien biex jafferma dan li Ġesu mbagħad għamel il-miraklu. Ġesu ma jagħmilx il-mirakli biex juri kemm hu bravu l-qawwa tiegħu, imma Ġesu kull meta jagħmel miraklu biex jgħallem. U hawnhekk Ġesu wera li verament kien il-Messija. Wera li verament min ikollu l-fidi fih jista' jfieq. F'Ġesu hemm il-fejqan. Però mbagħad Ġesu wara li jagħmel il dan il-miraklu talabhom ukoll xi ħaġa oħra, qisu l ħadd ma jsir jaf b'dan. Għaliex? Għax Ġesu meta jagħmel il-miraklu kif għadni kemm spjegajt u biex jgħallimna xi ħaġa aktar profonda, mhux biex jimpressjona. U jista' jiġi li meta xi ħadd imur jgħid li Ġesu għamillu miraklu, jista' ieħor li talab l-istess ħaġa ma rċivijiex jibda jaħseb li Alla jaħdem bil-preferenzi. M'għandux ikun hekk. Alla l-persuna jagħtiha imissa b'mod speċjali, b'mod li jmur lil hemm min natura biex juri l-imħabba, biex iwassal lil dik il-persuna għal konverżjoni, biex ipoġġiha fi triq it-tajba. Fil-fatt Ġesu għamel meravilji kbar. Pereżempju waħda minnhom hi l-qajjem il-Lażru. Ma jfissirx li l-mewt xi ħaġa ħażina u li ma kellux imut. Ġesu għamel dak il-miraklu biex juri l-qawwa tiegħu li għandu s-seta anke fuq il-mewt, ħalli mbagħad meta jqumu jemmnu. Fil-fatt Lażru wara ftit reġa' miet. Ma baqax ħajja għal dejjem. Ma hu l-ebda persuna fid-dinja li ilha ħajja 2000 sena. Allura dak l-istess qawmien ta' Lażru Ġesu ma għamlux biex jimpressjona imma biex jgħallem. Għalhekk jew fil-waqt li nirrikonoxxu n-nuqqas tagħna, dak li għandna bżonn l-għamat tal-ħajja tagħna, u kif għedna dan l-għamat jista' jkun personali, jista' jkun bħala wkoll soċjetà b'mod kollettiv, bħala knisja, bħala grupp, bħala familja, bħala parroċċa. Dan l-għamat Ġesu jekk imorru bih jista' ineħħijulna. Għalhekk ejjew mingħajr ma qablu ruħna ma' ħadd biex ma nitlux dak l-iżball li jista' jiġri frodda l-Vanġelu, però jew morru f'fiduċja ħdejn Ġesu b'tama li hu jista' jfejjaqna. Fiskiet nitolbu fuq dan. U sanumu bil-wifqa u rresqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbuk Missier Ħanina għall-Papa l-isqfijiet tas-saċerdoti għal dawk kollha li huma responsabbli mill-Knisja. Neħħilhom l-għamad li jista' jkollhom biex jaraw verament il-glorja tiegħek u jaħdmu dejjem għas-saltna tiegħek fuq l-art. Nitolbu.
Tolbuk Missier ħanin ukoll għas-soċjetà li fija qegħdin ngħixu. Għenna biex bħala soċjetà inneħħu kull għamad li ma jħallinix inkunu liberi li naqduk. Nitolbu. Resqulek Missier ħanin ukoll li nfusna bl-għamad kollu tagħna. Nitolbuk eħlisna minn kull diffikultà. Nitolbu. Resqulek Missier ħanin ukoll il-pellegrini kollha jiġu jżuru f'dan is-santwarju kif ukoll dawk li qed segwuna permezz tal-internet. Għamel li dan is-santwarju jkun mod fejn il-grazzja tiegħek tilħaq lil kull bniedem. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Itolbuti bis-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li natuk bihom fuq l-ard tħejjina l-frott tal-fidwa li intatina fis-sema. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xiraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem, temm il-pjan li jien tħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dieħer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati, ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem,
id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħl qaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaf l-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'George Muscat, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Giuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Issa ħadna dal-ikel tas-sema, fiċ-ċekon nitolbuk biex bis-sehem li nieħdu f'dan misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siewi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.